F'kollegament telefoniku Adrian Delija spiċċa juża l-istess retorika fil-konfront tal-gvern lil kandidat li qed itellaq miegħu fit-tellieq għall-kap nazzjonalista Bernard Grech qed juża fil-konfront tiegħu. Dwar l-imxija, Adrian Delija tkellem hekk dwar il-gvern. Ma jiena niddiskrivih bħala azzjoni immorali. Brabta mal-imxija, il-kap nazzjonalista kompla jgħid li pajjiżna mhux imħejji anke jekk il-gvern u l-imsieħba soċjali qablu fuq punti ta' prekawzjoni skont il-pariri tas-Supretendent tas-Saħħa Pubblika, il-Professur Charmaine Gauci. Dan apparti li pajjiżna huwa t-tieni l-aktar pajjiż fl-Ewropa li qed isiru testijiet tal COVID-19 biex bekk pajjiżna għandu rata ta' testijiet ta' 3 darbiet aktar mill-medja Ewropea u 22 darba iżjed minn dak rakkomandat mill-Għaqda Dinjija tas-Saħħa. Waqt li talab biex jerġa' jitlaq għall-Parlament biex jiddiskuti l-imxija huwa naqas milli jitkellem fuq l-inkwiet intern li ilu jifni l-Partit Nazzjonalista anke taħt it-tmexxija tiegħu. Delija qatt attent li ma jużax messaġġi biex jimbotta l-kandidatura tiegħu għall-kap tal-Partit Nazzjonalista anke għaliex jiġi attakkat li qed juża l-midja tal-partit għal skopijiet biex jipprova jeleb lil Bernard Grech. Minflok u appella lill-Prim Ministru biex jiġi lura minn vaganza. U millum qed nagħmel appell qed nagħmel talba bħall-Oppożizzjoni illi l-Prim Ministru jitlaq mill-vaganza tiegħu jiġi lura lejn pajjiżna. Dan għamlu sija wara li l-Prim Ministru Robert Abela kien fi studju televiżiv f'Malta iwieġeb il-mistoqsijiet tal-ġurnalisti minn kmamar tal-aħbarijiet differenti fosthom wieħed mill-istazzjon tiegħu stess.